darba tħanna jiena u Dr. Buttons ġo kamra u għalina di tifla ila b'migraine ġurnata u ma tista' tidira b'xejn, provajna kollox, mediċina, għalina jidħlu għarzir nexxilkom intom. U kif nibdew nilabu naqra, naturalment tidħol bil-mod biex nafu iktar u iktar li għandha migraine. Tħanna u bdejna nilabu naqra magħha u hekk. U ftit tal-ħin jekk jisu wara kwart jisa bdiet tqum naqra, bdiet tċaqlaq, bdiet tkellimna u sa fl-aħħar bdejna nilabu magħha wkoll. L-esperjenza hija sabiħa meta tara li l-tfal jitqu u tagħmilhom l-istej tagħhom li qegħdin aħjar, ikun sodisfazzjon għalik. Ġieli jkun hemm momenti li temozzjona naqra ruħek, imma tipprova kemm jista' jkun. Ma naħsbux fuq hekk, anke jkollna training fuq hekk, so kien ta' sodisfazzjon li tipo diet tobbaqilna li bil-mediċina ma fiqitx il-migraine u bina ċar nara. Kont żgħar kont rajt Patch Adams, il-film ta' Robin Williams. Patch Adams kien l-inventa, it's a true story ġifieri, Patch Adams kien l-inventa Dr. Clown. Kien l-ewwel tabib li beda jilbes l-imnieħer ġol-isptarijiet u daħħaq lill-pazjenti sa anke xjuħ ukoll. U minn hemmhekk niftakar kont ġejt hawnhekk l-isptar u rajt il-Dr. Clown u kont saqsejthom jekk m'għandhomx bżonn nies alla. U sena wara kont dħalt magħhom. Mat-tieni sena kont dħalt u issa is-sitt sena ta' Dr. Clown.